Simon Busuttil irid ireġġa' l-arloġġ lura l-medjokrita fil-qasam tas-saħħa f'Għawdex. Il-Gvern Nazzjonalista ġdid jerġa' jieħu lura l-isptar. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn tkellem dwar kif bi sħubija mal-privat il-Gvern se jibni sptar ta' 350 sodda mal-grupp Vitals Global Healthcare. Proġett li se jwassal ukoll biex fost oħrajn ikun hemm aktar swali tal-operazzjonijiet, ċentru tas-saħħa ġdid, jitkabbar il-Hyperbaric Unit u spiżerija ġdida. Żied jgħid li Għawdex se jinbidel f'ċentru ta' tagħlim permezz tal-Iskola Medika Barts li hija maħsuba li se tħalli 4 miljun euro fis-sena fl-ekonomija Maltija. Dan fil-waqt li l-kura għal Maltin u l-Awċin se tiqpa' b'xejn u l-ħaddiema se jibqgħu ħaddiema mal-Gvern bl-istess kundizzjonijiet. Id-Deputat Laburista Franco Merċi affakkar li Għawdex qabel kien jieħu dak li kien jifdal minn Malta, filwaqt li nnota kif fil-passat l-emerġenza kienet titmexxa mit-tobba tal-familja. Għal kuntrarju, illum il-ġurnata din qed titmexxa minn konsulent, filwaqt li l-Awċin mhux qed ikollhom għalfejn jinżlu Malta bħalma kien jiġri qabel. Mhux biss ħajkonna servizz aħjar, imma anke ħajkonna servizz aktar komplet. Għalhekk l-Awċin ħajkollhom bżonn ħafna inqas drabi jitilgħu Malta biex jieħdu servizz li huwa servizz normali. Fejn qabel kellna bżonn nitilgħu Malta għal servizzi pereżempju ta' cardiologist, ta' neurologist, ta' urologist. Illum il-ġurnata dawn kollha huma servizzi ġo Għawdex. Hawnhekk staqsal il-kap tal-Oppożizzjoni jekk kieku jkun fil-Gvern u se jibgħat lura lejn Malta is-60 infermier Awċi li ġew trasferiti f'Għawdex stess.